kontet newden, kontet najt, kik uftit ta' xurilu, mux il-ħmira ġit niqsa, imma xi ħaġa oħra, jien naf. Bħal pereżempju, immaġna ġew niqsin il-containers, containers tal-ikel f'daqqa waħda kriżi fil-pajjiż, tmur is-sinema, u jgħidlek, ma xi trid popcorn m'għandix fejn biex nagħtihulek u tiftaħ pereżempju l-boot. U jitfalek il-popcorn fil-boot u drink ferrajolek fidejk. Għalfi bdejt taħseb fuq speċi bla containers id-darġa. Vera, ma drafita. Something triggered. Naqsit li lunchbox biex inkunat kollox. Aqbat il-fojla l-antika u. Imma bdejt najt, immaġġa pereżempju tmur is-supermarket ix-xi żabbuġ mimli. Jurek fil-borża u. Le, tnajdu kull tip ta' container sparixxa. Daqatet taqla z-żarbuna, tajdlu tfajlu fil-żarbuna. U timxi biż-żarbuna. Etnajdu dal-packaging kollu, vera li qallu li ħajneħħu single-use plastic, issa dal-packaging kollu jisparixxi, eżin kun hawn shortage qawwi tiegħu li people have to really improvise. Jiġifieri dak huwa l-panic ta' shortage tiegħek kieku. Bla containers. Inti immaġinak tmur tixtri żabbuġ mimli bil-pencil holder? Ija le, ma sorry, jien pereżempju ktar nimmaġan li ħares qatt, God forbid, kun hemm shortage ta' makeup pereżempju. Għajdli tkun toqgħod waħda kuljum bil-konturi. Hemm mbagħad joħorġu l-maska li tilbisha dejjem għal dejjem ta' dejjem għamel. Vera. Ikun hemm min ngħidlek jien bla makeup. Tiddatta kif taċċetta l-persuna kif tidher vera. Ma narfuhomx. Kupa x'kupa. Ija ma vera ismani. Għalita għi mat-tixxin, għi għalita. Għax hello, naf kif inqum fil-ħodu jien, so, you know. Jien ktar ikku dej s-sċor Beatrice, per eżempju. Beatrice. Pencil, per eżempju, baġ, Beatrice. Kemm int pastas. Beatrice. Kemm int bniedem pastas. Fek moħħok, għajtalija. Imbaġna, għot immaġni ġu għandek, Frank. Iġu n-nisa għandek inti? Happy, kuħat, t-offri l-om drinks, t-tmaħħom. Jitilqu fil-axiet, mur t-ixed daqxie biex tara xi ħaġa fuq TSM. Maxej, hi, mux jittaħdim li k-remote għalfej. Għalfej, Marelli, għaw xortiċ tal-batteries. Kif jistaj? Tiftaq, basib xil batteries. Minħad il-batteries. Mur biex tixen lejsi, eħdi biex tejsi, ġan. Għara, ħadu il-batteries. Għad kikwa. Vera. Dik xortiċ kera, ħabib tijaj. Tal-batteries kera. ċempel, ħabib tijaj tħat l-batteries, tajdlek, li għeta. Frustrazzjoni kbira jkun għaw fil-pajis. Maħat li zik. 5 FM. It's everywhere.